Ix-xogħlijiet fiċ-ċentru akwatiku u sportiv ta' Għawdex jinsabu fl-aħħar fażijiet tagħhom u se jkun qed jitgawda mill-pubbliku din is-sena. Dan tħabbar mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri waqt żjara li jagħmel f'din il-faċilità fir-Rabat Għawdex. Il-Ministru Camilleri sostna li x-xogħol tal-elettriku kważi kollu lest u anke x-xogħol ta' kostruzzjoni huwa lest. Ġie spjegat li xahar id-dieħel se jsir ukoll lit-testjar tal-pixxina li hi ta' daqs Olimpiku. Il-Ministru Camilleri saħaq li x-xogħol fuq il-faċċata ta' din il-faċilità se jibda f'Marzu wkoll. Il-Ministru Clint Camilleri għalli ħares il-qoddim biex jitlesta dan il-proġett. Nħarsu l-qoddim sabiex ix-xogħol jibqa' dej b'ritmu tajjeb sabiex fl-aħħar mill-aħħar l-isportivi tagħna nkunu qegħdin nagħtuhom faċilità mill-aqwa ta' indoor sports ġewwa iċ-ċentru ta' Għawdex. U nħarsu l-qoddim ukoll sabiex dan il-proġett mbagħad jiftaħ opportunitajiet oħrajn b'mod partikolari fejn jidħol kompetizzjonijiet internazzjonali hawnhekk ġewwa Għawdex, kompetizzjonijiet nazzjonali kif ukoll turiżmu sportiv li żgur tali faċilità ser tagħmel dan possibbli.